L-ambaxxatur Ġermaniż f'Malta nnota l-ammont ta' investiment mill-Ġermanja f'Malta. F'intervista mal-Gazzetta Independent, Walter Hasman innota kif id-deċiżjoni tal-FATF li titfa' lil Malta fi proċedura ta' aktar monitoraġġ ma ħallitx impatt kbir u saħaq li mhux konxju li x'investituri Ġermaniżi waqfu milli jitfgħu flushom f'pajjiżna. Bi kliem ċar l-ambaxxatur Ġermaniż qal mal-Gazzetta li huwa kburi b'dak li rnexxilhom jagħmlu l-investituri Ġermaniżi f'pajjiżna f'diversi setturi. Id-dikjarazzjonijiet tal-ambaxxatur Ġermaniż li tkellem ukoll kemm iħossu kuntent li jaħdem f'Malta imorru jitfit ma' dak li qalet il-Kummissjoni Ewropea l-ġimgħa l-oħra li fih stmat li din is-sena Malta se jkollha l-akbar tkabbir ekonomiku fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Il-Kummissjoni Ewropea qalet ukoll id-deċiżjoni tal-FATF brabta mal-proċedura ta' monitoraġġ fuq Malta qed tħalli effetti limitati. Il-Ġermanja hija l-aktar pajjiż li Malta issa tesporta għalih b'424 miljun euro fl-2020. L-importazzjoni mill-Ġermanja lejn Malta wkoll żdiedet fl-aħħar snin.